Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair. 你好，名靠优品。Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso。 Miniso. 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 The Icon, the new fragrance by Banderas. At the very heart of Slima, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. Mr. Norman Hamilton. Mrs. Melanie Kelly. Grazzi ħafna tal-li ġejt fuq Kellimni, ikona ta' Malta inti. Leġenda. Ma nibdawx bil-laqmijiet. Imma veru, għax jiena issa kellimtek fit-tul u ħriġt minn għandek. Imħawda. Mhux imħawda, ngħid Alla jbira kemm kellek, fil-fatt ħanitkellmu fuq ħafna affarijiet li tisemmejna, ma kellek ħajja fejn inti esperjenzajt the firsts qed ngħidha bl-Ingliż, l-ewwel, kont l-ewwel persuna li għamilt ħafna affarijiet fil-medja Maltija. Kontribuxxejt ħafna. Però sa nitkellmu fuqhom. Però l-aħħar ħaġa li inti sirt huwa nannu. Veru. Il-latest tiegħek huwa nannu. Veru, però dan ir-rwol nidħol fih, ta' ma mhux daqskemm tidħol il-mara. Għax hija nanna u terġa' tgħix mill-ġdid u flimkien ma' mama u l-papa ta' Luka, letteralment trabbi lil Luka. Tant ħin kuljum li tiddedika lil dan it-tifel, dan il-pupu sabiħ li it-tifla għandha. U inti? Jiena hemm inkun ukoll, jiġifieri nipprova ndaħqu wkoll, nipprova niċċajta miegħu, nipprova issa l-aħħar ħaġa li qed tiffaxxinah hija li jpoġġi quddiem il-television ma nħallux ħafna ta' 20 minuta xadu żgħir ħafna u jsegwi il-Children's TV u stazzjonijiet differenti. Bil-mod il-mod. Qed tipprova trawmu jaqgħu għall-medja. Nipprova nżommu kwiet mingħajr ma jibki. Norman, jiena mhux ħansemmi kemm għandek żmien tajjeb, imma jien ngħidu biex mis-60. Għandek 81? 150, ma l-facelifting huwa tajjeb. Ġibni ta' 82. Però għadek mur ix-xogħol. Iva. Għadek taħdem. Iva. Iżomm ruħek attiv. Kemm jista' jkun. U tgħidli li anki meta tmur l-uffiċċju, nies jieħdu pjaċir il-ħaddiema jieħdu pjaċir jarawk. Kemm importanti? L-inħoss li huwa dmir u dover illi min imexxi u bħalissa aħna l-kumpanija tagħna qsamniha fit-tnejn. Waħda tal-vjaġġar u l-oħra ta' cruises. U l-familja kollha qegħdin fiha in a way, għaliex tifla żgħira qiegħda fit-tnejn, il-mara tħossib it-travel u jiena noħsib il-cruises, jiġifieri familja qegħdem. U ma noħux pjaċir illi l-ħaddiema tagħna jkunu hemm m'għandhomx point of reference illi tkun magħhom. Jiġifieri jew jien, jew t-tifla, jew Ġożett xi darbi oħra jridu jkunu preżenti hemmhekk magħhom. Ma imma ħafna nies meta jaqbżu ċertu età jisom jgħidu hija samminti inti hija xi ħaġa importanti għalik. Ifhimni, Mary, jiena il-parir li nagħti li kull min għandu l-età tiegħi u anke iżgħar mill-età tiegħi, kull min jasab dik l-età tal-pensjoni, kemm jista' jkun taqtawx. Għaliex ma jkollkomx fiex tgħaddu l-ħin li taħsbu. U fiex taħsbu fl-modi, x'ġara, x'ma ġarax, x'ixtaqt. U x'għad tixtieq, ma ta' tasal dik l-età jekk m'għandekx hobby, jekk m'għandekx xogħol illi tmur għalih u poġġi qalbek u moħħok fih dak ix-xogħol. U mbagħad se tibda tmur lura. Dan huwa parir li jennati kemm jista' jkun iżommu attivi speċjalment moħħkom.
Moħkom speċjalment. Jena per eżempju kull-jum insegwi il-quizzes The Chase fuq l-ITV tal-Ingilterra. U How to Become a Millionaire. Mux għax li tisir miljonarju, imma għaliex qed ħaddem moħħok. Iva. Li importantissima. Ħafna. Words of wisdom. Dak huwa l-parri li jena nagħti li minn għandu ċerta ta'. Pero naf li inti jgħataw b'saħħtek, pero fi żmien sentejn ilu, meta għaddejna dik il-perjodu tal-COVID, għaddejt minn Veru. naqra turbulence Mux naqra, ħafna. ħafna. Turbulenza kbira. Le. Kien hemm żmien dak iż-żmien li konna kostretti li niqgħu ġewwa, u anke meta stajna noħorġu għax imbagħad tibqa' tibża' aħjar nibqa' ftit iħor ġewwa. Fil-fatt dinna residenza dak iż-żmien morna fejn qed noqogħdu issa biex ikun iżjed arja ta' baħar u affarietek qudiemna. Però hekk kont waqgħu depressjoni kbira u kont nxtet putruna, inti ġejt id-dar, taf kif naqsuma, nxtet putruna qudiem il-television u kull ma nagħmel naqra u nara t-television matul il-ġurnata. Però int kellek trigger. Kellek trigger għax il-business tiegħek ġie affettwat. Il-business ġie affettwat tremendament, il-business. Nirakkontalek storja illi aħna meta nieħdu il-vapur, il-cruises jibdow minn April sa l-bidu ta' Novembru. U rridu nħallsu minn qabel, minn Ġunju tas sena ta' qabel, kull xar installment biex meta jibda cruise f'April, inti il-flus ta' dak ix-xhur kollha ikunu diġà għand il-parent company li qiegħda Ġeniva, l-Iżvizzera. Fimtek. U l-Covid meta faqqa f'April. Aħna flusna ta' dik is-sena kienu kollha qegħdin l-Iżvizzera. U tlabna biex kemm jista' jkun jagħtuhomna lura x'in-nies iridu jiġu lura, iridu jqattawna, iridu flushom lura u għandhom raġun. Għax ma kienu sejrin vaganza. Għandhom raġun. Għażgu. Għandhom raġun. U kellna ammont trement ta' flus hemmhekk. U konna ngħidha bl-Ingliż on the brink of insolvency. Ħadd ma seta' jgħinna, ma ngħidx ħadd ma seta' jgħinna. Sakemm ġiet persuna, minn is-sensemmi di persuna, illi għalt li Norman inti u Ġozett jimportek nidħol jien fin-nofs ma' dil-kumpanija. Għadna l-għanzi, please, tkun is-salva u mutana. Within 3 days, 3/4 tal-flus kienu lura fil-bank tagħna. U stajna nagħtu lin-nies il-kwart ieħor, thankfully, aċċettaw illi il-flus li kellhom jieħduhom sena sentejn wara cruise wara, plus ikollhom xi inċentivi bħal credit on board u tuhom il-fjuri, tuhom ix-xampanja u dar affarijiet. U għadu għalija. Però l-maġġoranza mill-inqas tajna nagħtuhom dak id-depożitu li huma tagħna u li aħna konna tajna lil barra ħaduhom lura. Għax ma tkunx tafu minn xiex ekkun qed jgħaddi kulħadd għax dak iż-żmien meta konna COVID hemm min kien qed jieħu l-paga xorta qiegħed id-dar, però hemm nies li kienu self-employed u nies bħalkom fejn il-maġġoranza tal-business tagħkom kien jiġi minn safar, ovvjament dak intkom tispiċċaw f'sitwazzjoni fejn kellkom darkom mal-ħajt. U dik kellha affett fuqek li għatli inti spiċċajt. U għek qabel li dik id-depressjoni u... Kemm domt? Domt, għax mbagħad anke meta daħlet di persuna ġabet inha flus lura xorta qbajt speċtax għax il-port baqa' magħluq. Il-vapur xorta ma kienx qed jaħdem, mela jien ma stajtx immur u naqdi il-dover id-dmir tiegħi ix-xogħol li kien għalija passatemp ħanajtek għax nuhu pjaċir imur ix-xogħol u naħdem jien. Għadni sal-lum. Jiġifieri da ma stajx nagħmlu. Ma kienx hemm xejn x'naħdem fuq u ma kienx hemm kuntatt ma barra xejn. Malta kien magħluq. U l-aktar li ħadna lina u dispjaċini kien illi l-ajruport fetaħ. Il-port fetaħ, però biex jitilgħu Maltin fuq il-cruise ships ma fetaħx. Setgħu jiġu minn barra u jinżlu u jitħaltu man-nies fl-eskursjonijiet minnu fuq il-vapur. Imma l-Maltin ma setawx. Ma tħallowx, ħanajt il-kem, ma tħallowx, jitilgħu fuq il-vapur. Allora dak iż-żminijiet kien żmien għalija li and it lingered on
anka meta, pero mbagħad bis-saħħa ta' ngħidha pubblikament bis-saħħa ta' Ġozett u li baqgħet temmen fija qalt li le ma nistax tiqpek, ma nistax narak hekk. Kellek operazzjoni wkoll f'saqajja. Kellek operazzjoni f'saqajja, thank God, bis-saħħa ta' podiatrist u nies ġaġejt mhux ħażin. U bdejt nemmen fija nnifsi mill-ġdid, bdejt nemmen fil-ħajja mill-ġdid u għad there is life after depression. U dik importanti ħafna x'inti għat li għax ħafna nies meta jkunu fi stat ta' depressjoni jaraw toqba sewda li ma tispiċċa qatt u ma tispiċċa qatt u tispiċċa qatt u inti għat li kont tħares lejn il-familja u kont tgħidilhom ħuduni x'imkien, m'għandkomx bżonni, ħuduni ġo home biex tasal biex tajtek trid tkun għax ħassejt fardipu. Ħassejt li tkun xkiel għall-familja. Li jendem inkun hemm bil-qeda static fuq putrura, jononos, jona television, ma jinteressani xejn. Xejn. Hemmhekk fejn daħlet is-saħħa ta' Ġozett li, illi qalt li x'nagħmel nieħdok home. Home u waħdek. So, għadni hemmhekk, għadni d-dar u nispera li l-20 ħajja ġdida tiegħi għax kien hemm bouts ta' depression fil-modi, tkun waħda li twassal. U jien oġbuni ħafna l-klim li għattissa li forsi kull minn qiegħed minn depressjoni palissa hemm il-ħajja, mhix jitmiem, għat li wkoll li kellek kont meta tikol kienet your hand used to shake u kien kollha minn hemm, minn moħħok. Dak huwa għadejja. Qabel kont nieħu il-furkette u il-marfa. Wow. It was all there. Qabel ma morru għall-eruq tiegħek u l-affarijiet kollha li għamilt li jiena fascinajt ruħi meta kontet naqra u naf li għamilt ħafna affarijiet, però għat li ċertu stejjer li jiena kontx nafhom. Kont jew ma kontx? Ma kontx, erba' stejjer ma kontx nafhom li ħanajduhom ukoll. Mela, ħammorru lura. Rewind. Ftit. Inti bdejt għal 16 sena kont civilian officer tajjeb mal-RASF, SSC, u spiċċajt fuq ir-radju. Spiċċajt fuq stazzjon nista' l-età tiegħek u anke akbar minnek żgur ma jiftakruhx. Dak iż-żmien kien hemm is-servizz Ingliżi f'Malta. U kellhom radju speċjalment għalihom. Li kien l-ewwel radju li xandra fuq l-FM. Issa ħafna Maltin apart il-kaxxa li tissejjaħ Rediffusion kienet. Kellhom ukoll daw il-radios li kellhom l-FM fuqhom. U allura kien hemm mhux biss l-Ingliżi s-servizzi jisimgħuh, imma wkoll il-Maltin li jisimgħu. Kien jismu British Forces Broadcasting Service, magħruf aħjar bħala BFBS. Li kien kull fejn kien hemm l-Ingliżi bis-servizzi tagħhom stazzjonati l-Ġermanja whatever. Kien hemm il-BFBS u kien hemm manager hawnhekk jismu Peter Holwell u jiena kont skrivan mal-RASC bħalma tinti u qatt applika u applikajt biex nidħol mal-BFBS. Jiena ma kellix esperjenza għaliex Rediffusion qatt ma rridu jaċċettawni dak iż-żmien. Pero meta kont il-kulleġġ kont dilettant kbir ta' ġurnali mużikali, Musical Express, Melody Maker, u kont fissat fuq radio, dak iż-żmien ukoll kelli radio, aħna konna Borders dak iż-żmien, Sara Luigi, konna nordu hemm, ngħixu hemm kollox. U dan radio kont dejjem irraqdu miegħi. U dan l-istazzjon Radio Luxembourg kien jismu, imma xandar mill-Ingilterra. Radio Luxembourg kellu l-ewwel DJs tar-radio. Dak iż-żminijiet qed nitkellem fuq il-bidu ta' tmiem snin 50, bidu ta' snin 60. U kont nisma' DJs barra nieda u modellajt ruħi fuqhom. U applikajt. U mort għamlu li voices u da Peter għalli da bl-Ingliż kien ixandar tinsiex. Għalli ok, għalli tista' tibda għalli għandna program ta' requests għalli nofsija fis-7:30 fil-għaxija. Dak kien ixandar mis-6 sa xi 11 ta' bil-lejl. U għatlu, ok, sota nitħol għalih. Wara xi 6 xhur għalli sentik program ieħor, għalli diski ġodda x'niċċevuhom kollha mill-djar ta' diski l-Ingilterra u jismu Heading for the Top. Kemm tiftakar kollox, Norman.
Bleżat. Nispera. Vett impressjonani, għax kollox bleżat tiftakar, proset, kompli. U tru ċejtu, wara xi 3 xhur oħra ġi sajf u għalli nis qed jieħdu pjaċir bik ta' għalli ħadik program live ta' 3 sigħat jismu Beach Party. Wow. Għatlu taħseb kapaċi u żgur għalli għamlu. Meta bdejtu wara xi 3 programmi għalli will you come to my office? U mort għatlu x'għamilt ħażin. Bl-Ingliż kollu għalli taf x'għamilt ħażin int li applikajtu daħħaltek hawn. Għatlu għaliex. Għalli għax da stazzjon Ingliż. Għalli Ingliżi biss jistgħu jaħdmu għaw, għalli jena mara tiegħek ħibba ħafna tal-mamma tiegħek. Għalli li intom Maltin. Għatlu so, għalli so ma stawx inkaċċik għax nizdrawk. Eżgu. So dak kien l-ewwel introduzzjoni ma' xandir tiegħi. Mbagħad l-Ingilterra kienu tifittxu dak iż-żmien fis-60s immigranti minn Malta biex imorru jaħdmu l-Ingilterra, Londra. U għażluni bħala civilian officer, mortem. U kien hemm programm jismu Malta minn Londra li kien joħroġ mid-Department of Information, Central Office of Information. U dak li kien jippreżentah il-Malti marat serjament u Malta House ikollhom indizzju ta' minn qiegħed hemm x'jaf jagħmel u x'għamel x'esperjenza u ċempilli ċertu Mario Serraċonon-Glott li kien jaħdem Malta House dak iż-żmien. U għall-isma' għalli trid tmur għalli tagħmel audition il-Central Office of Information għandhom program jismu Malta minn Londra għalli darba fix-xahar tintervista immigranti Maltin hawnhekk iddoq xi diski manka Maltin. Għatlu mort u kien hemm waħda tajlix kemm niftakar. Kien jisimha Ursula van Berlin. Wow. Kienet ta' oriġini Ġermaniża, kienet il-program manager ta' Central Office of Information. U qalt li ta' presenting għal Malta minn Londra bil-Malti. Minn Londra, Minn Londra u kien jibatu t-tejp mbagħad Malta. Iġifieri inti tħalti rediffusion mit-tieqa. għax ma riduni mill-bib. Għax ma ridux. Le. Għajdinna l-fej ma ridux. Għax ridu disġoki wieħed biss. Li kien jismu? Le. Le, mux għazemmu. Għax għadu għana l-lum il-ġurnata. Ok. U Għax fani kienet dik l-istoria. Nsellim il-memorja tiegħu. Inti mux għad disġoki, inti għattajt le, inti għattajt għattajt il-rediffusion. Il-rediffusion kien imexxieħ. ċertu komanda Hamilton Hill. Jgħal dik għatnajt. U meta tela gvern fl-1981, les, 71 għandikum kien għawek minn iċċertu. Inti tiftakar. Tela gvern fil-71, għax intat rediffusion bat 67. 71, ftaħna fil-73 bat il-Radio ta' Malta, l-lum għadu għem Radio Malta. U fil-75 id-deċidu jamalgamaw il-Radio Malta ma' rediffusion. U jena minn DJ tawni titulu ta' Head of Light Entertainment and Sports, Radio Televizjoni, imxejt li gwarda manġa, u jenu diħel rajt ħireċ il-komanda Hamilton Hill li darba meta morta l-interview fis-snin 60 kien għalli there's only place for one Hamilton here. Għat mela jen marru diffuġu għandek ċans. U rajtu ħireċ, għalli hello Norman, għatlu bye bye komanda, għatlu there's only place for one Hamilton here. Forse ta' xej krudili imma. Rajtu, Norman. You know, I mean. Imma he was asking for it, le? I think so. I think so. Pero għan semmi għawek bissu kol. Li jena il-mentor tiegħi dejjem kien u jibqa' Joe Grima. Iva, għax fil-fatt għajdinna l-istorja kont Londra inti. Joe Grima kien beda bħala newscaster fuq il-television u jena sattar kont Londra u kien jismani fuq il-BFBS ma konċ naf. U darba jgħatem fil-disco Londra tindoq u ġi xaħat mid-dor, mill-bib, għalli għaw dil-kard, għalli għafek. Joe Grima. Għat, ok, sibtirħati, għatlu take over a bit, għatlu għaw, Sur Grima. Għalli pwi Sur Grima, Joe, għalli għandi proposta lik. Għatlu għalli għadhom kem laħquni ħedu programs ta' rediffusion. Għatlu nifraħlek. Għalli le, għalli mannix breakfast show live, għalli li għanna rekordjat. Għalli jena nishtiq nintroduċi l-u breakfast show bej 6-8 fuq rediffusion u ritlilek. Wow. Għatlu għalli ma dekx minx taħsebta, għalli fl-8 of January se nibdew, għalli l-lum 12 of December, għalli sal-15 tittan risposta. Jumej wara, 30 wara. 30 wara.
U għalli oħra, għalli kontrattu għat l-ċur bissa, għalli by time show you'll make it, un bat s-sit tal-post. Iġifiri ridek titlaq minn Londra, tmur hemmhekk tipprova t-lecture u mbagħad naraw, però tant kien Pero konfidenti. emmen Emmen fija. fik. U fil-fat meta fetaħ ir-radju ta' Malta, kien u mbagħad sar Chief Executive tal-Awtar ta' Xandir, kellhom ir-radju ta' Malta f'idejhom, mort tal-audition kif huwa xieraq, meta kellu illa, u għażenni wkoll biex nkun il-leħen tar-radju ta' Malta. Jina lekkat meta. Ma għalhekk ngħidlek, Joe Grima huwa kien illum għadux magħna il-mentor tiegħi. Li fetaħlek il-bibin li jemmen fik Appunto. imma ra l-potenzjal fik. Dak ma nafx. U jaf. Naħseb u U jaf. Emmen fija. U dan minn hemm tħalti rediffusion, ir-radju ta' Malta, televizjoni, bla bla bla. Għax anke jien għandi l-persuna li emmenit fija u tatni ċans, allura nafx ġifiri, għax inti kull matriċi kultant dak il-persuna li jiftaħlek il-bib un bat stalik biex. You make it. But you make it un bat, inti un bat. Pero inti waqt li kont Londra ġifiri qabel ma ġejt, Malta. L-għol darba jgħatini darba. Ma nafx. Ġifiri fil-60s jew fil-2013. Le, fil-60s, għaxu bat rġajt mort innemmek. Ma għalek anke fil-bidu tal-intervista tijaj, għalek għat inti kont dejjem bnidem li għamil dejjem minn tal-ewwel, l-affarijiet tal-ewwel, għax bdejt l-ewwel live breakfast show f'Malta li ma kienx teżisti u inti il-kont il-persuna li Kont l-istrument. Eħe, Kien ta- ħaddieħor li ħolqu il-breakfast show, ma jien kont l-istrument. l-istrument, proset. Kont kanta wkoll. Dak qabel, late Qabel, 50s. qabel. Dak kien qabel. iż-żmien fej kantanti kienu jbidlu simhom. Per eżempju, kellna lil Victoria Briffa, kien hemm bil-Kirkara, issa sopran, vuċi ta' sopran, saret Vittoria Vitt. Josie Patch, avukat, sar Ray Ritardo. Ok. U Norman Hamilton Kien? sar Clive Waters. Cool name, eh? Għalif Clive Waters, Għalfejk. l-eroj tiegħi meta kont il-kulleġġ kien Clive of India. Min kien? Fl-istorja, niedam Ingliż illi għamil ħafna isem għalih nifsu meta kien l-Indja kienet kolonja tal-Ingilterra u studjajt l-istorja tiegħu. So Clive kien isem li oġobni. Waters, ta' tifel li kont fajjel 16-17, kien hawn ċirklu Taljan ġi Malta jismu Ċirko dell'Acqua. U kien hemm tfajla ta' Ċirko dell'Acqua, kien hemm family run ċirklu, kien jisimha Gabriella dell'Acqua. Kollox tiftakar. Kollox. Kull isem. Wow. Kienet Gabriella dell'Acqua u ta' tifel kelli grazzja maħħa di Gabriella. Nara kraxxu. So meta ġej biex nażel stage name at Clive dell'Acqua Waters. Okay. Clive Waters. U dak iż-żmien iltqajt Malbano. Malbano. U pajna bib sal-lum. Albano u jiena għandna proġett, nispera li jirnexxi, illi jekk jirnexxi dal-proġett flimkien ma' żewġ kantanti oħra Taljani, il-lieħ minn dan il-proġett se jmur għal NGO partikolari Maltija li tagħmel ħafna ġid ma' nies illi jkunu ma jfilħux. Ħana jiddaqsek biss, għax hija ħolma li nixtieq li titwettaq. It needs a lot of cooperation minn ħafna nies. Jekk titwettaq tkun ħaġa li nkun gburi li nexxieli nagħmilha. Jalla, insomma, jena naf lilek u naf li ħatamel minn kollox biex jirnexxielek. Dependix minn Mhux hekk naf. Tiddependi minn ħafna affarijiet, però jiena ċerta li semek inti tkun tajta 100% biex tirnexxi. Because Mel, mhijiex faċli li tmur fuq nies u stablimenti u teatri u whatever. Tajlu sperat nagħmel di għal dik il-laqda partikolari. Tatini il-venue b'xej. Eżatt. Tmur fuq l-orkestra tajdulhom isma' sar għamel di tistgħu tiġu ddoqqu b'xej. Kantanti bħal li semmejt qabel, Albano, l-est li għamluha b'xej. Minn hemm ma batrit il-kooperazzjoni minn hemm. Kulħadd. So, nistennew. Nistennew. Mbagħad wara il-live breakfast li kont tagħmel, ma nistgħux ngħidu kollox għax ovvjament inti għamilt ħafna affarijiet. Meta kont l-appartament tiegħek it-tifla ħarset lejja u qalt li jiena kull fejn kien imur kienu jgħiduli kemm kont nistudja bil-leħen tal-papa tiegħek.
Għax inti kont fuq Radio. il-radju li mbagħad sar wireless. Appuntu. U eżatt li kulħadd jista' jieħdu kullimkien. Kont ftaħt il-Radio Malta fit-8 ta' Jannar 1973 u kelli żewġ programmi kuljum mill-10 sa' nofsinhar u mill-4 sa' 6. L-4 sa' 6 kien ismu Antenna u hemmhekk kienu jistudjaw waqt li qed indoq mhux biex jisimgħu l-leħen tiegħi biex jisimgħu d-diski. Id-diski ju. Imma wejja, ma leħnek għandu dik ċertu kwalità naqra comforting, ġifiri. Ma nistax, ma nafx kif inhu leħni. Għax il-programmi tiegħi dejjem kienu live. Dejjem, radio, televizjoni, dat tista' tisimgħu. Dejjem live, veru? Għajli meta se joħroġ, Iva. nisimgħu. Dat tista' tisimgħu. Inti ukoll kont taqra l-aħbarijiet. Dak kien TVM, dak iż-żmien kien hemm TV għandekun. Qed nitkellmu fuq 1967 sa 1970, nerġa' niftakar. L-announcers ta' television hemmhekk kien hemm duty announcer li tintroduċi programm wara l-ieħor, continuity announcers. U daw kienu kollha nisa. Kienu jkunu l-2, it-3, l-4, 5 u l-ġimgħa. Però s-sibtu l-ħadd konna nirrilivjawhom Ċażar Rigo u jien. Darba u continuity announcer u darba jien. U dak iż-żmien ma kienx hemm il-kamra tal-aħbarijiet li kienet per se għalija u jaqra il-newscaster, le. Dak iż-żmien il-continuity announcer irid jaqra l-aħbarijiet u għalhekk kont naqra l-aħbarijiet. Il-mami tiegħek kienet announcer ukoll. Mamma tiegħi fil-1948 kienet announcer ma' Rediffusion, meta kien fl-ewwel snin Rediffusion u kien ixandar dak iż-żmien minn fejn il-Conference Center il-Belt illum. Għatt imma hekk meta tħares lura tajt u inti isek bdejt fir-radju qatt taħseb li influenzatek b'xi mod jew m'hemmx. Niftakar ta' tifel żgħir li kont dak iż-żmien li kont immur magħha meta kun xogħol il-rediffusion, ġieli, ma nafx forsi fil-garigori ta' moħħi kien xem dik il-xewqa li ma nafx, ma nafx, emminni. Għax interessanti, għax kontet naħseb fuqha bdejt ngħid kombinazzjoni, jew hemm isu konnessjoni il-fatt li kont tara lil-mama announcer u forsi rabbitlek xi ċertu passjoni jew volja biex. Melanie jista' jkun, pero ma niftakar sinċerament. Jista' jkun. Jista' jkun li għal-martek fil-garigori ta' moħħi kien hemm dik ix-xogħol għax imkien illi mbagħad faċċat, però sinċerament, onestament, ma nafx. Però l-aħbarijiet, taqra l-aħbarijiet, ma kienx xi ħaġa li Norman kien kuntent 100% jagħmel. Inti xtaqt? Le, mux l-aħbarijiet biss, u anke mbagħad kienu tawni programm li jismu Team Beat fuq it-television ta' diski u da. Ma again, following a script u dar affarijiet kollha u ma kontx komdu. Ma kontx komdu għaliex jiena dejjem ħdimt mingħajr script. Tiegħek kien kollox ad-lib. Radio, televizjoni, kollox, ma kelli scripts. U li rrid nimxi fuq xi ħaġa li kitibha ħadd ieħor ma kontx komdu. U darba, għajn niftakar fil-1983, kienu għaluli superiority għax-xandit, isma għanna bżon namlu program, għattilu mek se namlu program, u jien rrit namlu, rrit ikun program li nkun konfidenti bieħ. U dak żmien fuq il-radio, kelli program jisfu Sibtijiet Sajfin, li kien kun mis-satej sa xi 6, 7, magazine program, mużika, intervisti da. U għattilhom jien biex nagħmlu rrid nagħmel programm illi jkun fi sports, kollox live, ħlif snippets ta' programmi minn barra biex isserraħ il-preżentaturi. U tfaċċa sibtijiet flimkien fil-1983 sa 1987. Mill-sija ta' wara nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija. Bekk infetaħ id-daytime television ta' Malta. U int kont l-ewwel persuna iftaqt id-daytime television għal Malta. Id-dnub jiena għamiltu għafruni.
kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal bżonn tiegħek. Amrita għal servizz aħjar. Le, għalek date night fil-bidu tal-intervista, kien ħafna affarijiet li jisek għamilt għall-ewwel darba. U miħaj tfaċċaw nies li kienu tar-radio u tfaċċaw television. Kelli Fada Hillary Taliaferro joħsib l-sports. Kelli l-Albert Zammi DJ kien jagħmel it-top 10 fil-programm. Kelli Charles Saliba DJ ieħor li tfaċċaw ukoll fuq it-television. Rajat Soppardi tfaċċa mekk ukoll. Kelli Monika Tart li kienet tagħmel ir-rokna sponsorjata minn ditta tal-cocktails. Tifhem, kien imżowwa il-programm bi ftit minn kollox. Imbagħad kellna sensiela Amerikana ta' nofsek nisimha Webster. Tiftakru? U mbagħad kellna Big League Soccer li qabel ma kienx ikun hawn Malta Big League Soccer, il-futbol Ingliż, u konna nitfgħu ukoll waqt sibti flimkien. Allura kien programm li jiġbor il-gosti ta' kulħadd, kompetizzjonijiet, naturigali, sbieħ konna bit-telefon. Kollox tal-ewwel imma kien. Xi ftit jew iva. Sorry. Le. Dallas Dynasty, għax dik storja interessanti. Ija, mela. Għaxina kbirt tara Dallas Dynasty mal-mami. Mela. Ma xtaqx nitsew politika imma. U le, imma jina xtaqt ngħid li inti kont ukoll l-ewwel persuna li irnexxielek ukoll timmanuvra b'mod li irnexxielek iġib Dallas Dynasty għal Malta. Jiena għadt li mħabba ċirkostanzi kif kienu dak iż-żmien, irrid insaħħaħ għax kont dak iż-żmien kienu ħedu programs television mbagħad jien. Għadd irrid insaħħaħ it-televiżjoni. U l-Maltin x'qed jaraw, mhux qed jaraw Malti, qed jaraw ħafna Taljan. U x'inhu jispikka Taljan? Dallas u Dynasty u Dynasty jekk xi trid sejjalu. U meta tlabt kemm jiswew daw, ġew jiswew xi $2,000-3,000 ta' kull episodju ta' kull sija. Għal dak iż-żmien. Ma nistgħux nonfqu dan. U mort il-festival tal-television, ġokan, darba, intqajt moħrajn li kienu xtaqgħu jġibu Dallas Dynasty ma setawx, u morna t-distributuri, ftakar l-Ormax, l-oħrajn ma nafx min kienu, u għadni l-waħna nixtiequ Dallas Dynasty, għallu ma għaliex. Għaliex irdu nagħmlu ħafna tapes u l-ispejjeż biex nibatuhom blajru, l-ispejjeż da. Għattilhom, ma nafx kif ġitni frażi, għattilhom nistgħu noħolqu bicycle. Da l-bicycle xi ġifieri, għattilhom ara hemm ġibilta, hemm aħna, hemm Ċipru, hemm Zimbabwe, hemm South Africa, hemm daw, hemm xi 20 kollox. Mela. Uħolqu tape wieħed. Episodju wieħed kull ġimgħa fuq tape. Ibatuh lilna l-ewwel biex jien nilħaq niġi qabel it-Taljani. Eżgur. l-ewwel. Eżgur. L-ewwel. Jien nibatu ġibilta tibatu Ċipru jibatu. Għallu, tilhom so how much would that cost me? Għallu li we can let it go at $100 each. Min 2000 tal-$100. Wow. Ħadni għal-stazzjoni kollha ħadu u bekk daħlu Dallas Dynasty Malta. Idea brillanti kolli ngħid, Jiena tkeċċejt. Ma insomma dik storja. Dallas Dynasty Malta u passoltu bi Norman ħamet imma updates bħajt imur ix-xogħol. U Dallas Dynasty baqgħu. Baqgħu hemmhekk. U kienu suċċess kbir. Żgur. Għadli wkoll li darba ħadd riskju u xandart għall-ewwel darba wkoll. L-istess kien l-FA Final. Dik iż-żmien qatt ma kienet tixxandar live, ma kienx hemm satelliti, però tal-Sky qabel ma avventaw Sky li ħafna stazzjonijiet madwar id-dinja kollha fuq dik il-platform Sky, fuq il-saqaf ta' Rediffusion House kienu waħlu satellite dish qabel ma bdew ta' ġifieri l-Sky bħala esperiment biex jaraw din is-satellite dish jistgħux jibdew jitrasmettu xi programmi illi t-television Malta se tibda juri. Però aħna konna morru naraw kif inhu għadha programmi, ħafna drabi jinqataw, ħafna drabi jifriżja l-screen u meta jenat se nieħu riskju u biex nġib reklami u ġibtom, illi xandru l-FA Cup Final. L-inġiniera, la, xitmel, ta' kien qata, sa' ta' għawacċajt.
Tilhom jien ir-riskju se nieħdu, mhux nitkaċċa nista' se nieħdu. Tiġa tkeċċejt. U ħadtu u l-FA Final ix-xandret mingħajr hiccups. And the rest is history. And the rest is history. Jiena Kif jgħidu? tinsiex Taurus. Rasom ibsa. The Taurus go in where angels fear to tread. Difett ieħor dak. Ara kif tridu, ma għamilt l-affarijiet u rnexxew u introduċejt ħafna affarijiet li bat aħna l-iktar li sirna nafu fuq bla aġenda fej għamilt Kważi 20 sena. sena. U baddaħ Ġozett. Bada, Ġozett kienet mill-bidu fuq bla aġenda, sibti flimkien daħlet wara l-ewwel sena. Iva. Fil-ewwel sena kellha il-famuż filmat tal-helikopter, il-signature tune. Mbagħad daħlet mit-tieni sena mill-84 sal-87 biex nippreżentaw flimkien. U bla aġenda, Ġozett għalija preżentatriċi li in her own merits, u jena t-tila ġo, jesra bla aġenda nixtieq illi darba fix-xahar l-aħħar wieħed tagħmlu int u jkunu kollha nisa. Niftakru. Ikun il-programm tiegħek Niftakru. u l-ewwel għamlitu u rnexxitu koll. Dak kien bla aġenda li beda meta fetaħ television il-1 u baqa' għaddej sa 2013. Sa Ġunju ta' 2013. Umbat inti kellek tħalli kollox warajk għax bdiet it-tieni fażi tiegħek. Baġġit ħaj oħra. Ġiet ħaj oħra u ferġajt mort Londra t-tieni darba. Li ma kontx nistennija f'1000 sena. Sirt ambaxxatur. Sirt ambaxxatur. Ħaj, insomma, fil-fatt l-ambaxxatur u mbagħad ikont il-High Commissioner għall-Ingilterra wkoll. Tajjeb ngħidu mel mhux kif għaliex, ma dawk kollha li kienu jiffurmaw il-Commonwealth li għaw taħt ir-reġina 56 pajjiż, dawk l-ambaxxaturi tagħhom jissejħu High Commissioners. Il-pajjiżi l-oħra huma ambassadors. Għalhekk dik hija differenza. Jiġifieri High Commissioner u Ambassador l-istess ħaġa, però jekk inti fl-Amerika ambaxxatur. Ambassador? Exactly, għax m'intix fil-Commonwealth. Mek inti fil-Kanada, jew l-Awstralja, jew fil-Commonwealth ikun allura High Commissioner. U inti kol High Commissioner. Għal Malta. / ambasċatur. U fl-istess ħin ambasċatur għal Repubblika tal-Irlanda. Ukoll. Ukoll. Kif għextom dak iż-żmien naf li iltqajt mar-Reġina? Kienet darba fix-xahar żgur. Reġina darba fix-xahar u hija tul kafe magħha. Irrakkuntajt li ġejt mistiden il-Windsor għal-weekend u għat li vera storja ħelwa. Meta konna Noqgħod attenta x'ħafna affarijiet ma tistax ngħidhom li kienu uffiċjali, ma dawn nista' ngħidhom. Meta konna se nagħmlu ċogem Malta fil-15, stidnuni li u l-Ġozett biex immorru nagħmlu weekend Windsor Castle. Weekend break. Duke of Edinburgh, Weekend break. Weekend break. Il-Windsor Castle, u hija. Mek isma' tmur bl-overnight bag u tħalli f'kamra fis-suite li jkunu taw, u meta tmur lura ssib illi kollox imdendel fil-gwardarobba, kollox jieħdu ssib għandek il-butler personali. U konna 10 koppji. Kien hemm Dame Judy Smith, kien hemm Carney, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali tal-Ingilterra, kien hemm l-Archbishop of Canterbury, kien hemm ħafna personalitajiet. L-Ambaxxatur Amerikan, ħabib tiegħi ħafna. Dik l-istorja li għaddi. Matthew Barzan, very nice man, u Maratio kienet the heiress tal-Jack Daniels tal-whisky. Wow. Mara tal-Ambaxxatur Amerikan. Wow. U meta ġejna biex impoġġu għal-ċena. Pero Ġozett ma setax tiġi. Le, Ġozett it-tifla marret l-isptar, għadu għal-isptar kienu, żgħira, u she could make, she had to choose, u tilfita. Imma insomma. Noda bi kbira kieku jien. Tilfita. Imma waqt l-ikla, imnalla kien hemm Johnson Bert, Tony Johnson Bert, da kien ammiral, irtirat, u kien Master of the Household ta' Buckingham Palace u ta' Windsor Castle. X'inhu Master of the Household? Il-titolu jiġi waħdu imexxi kollox li jaqa' fil-palazz Windsor u Buckingham Palace. U darba konna mistednin High Commissioners kienu kun fuq il-mejda magħna da Tony
U Josette għalla, where you from in Malta? Għaltlu Sanglia. I lived there for 8 years, għalla. Għalta xej l-affarijiet. U jena għatlu ħaw. Għalli għax missieri għalli kienu koll ammiral u kien imexxi St. Angelo. Għax dak iż-żmien qabel ma sar Fort St. Angelo u Fort St. Elmo u Fort St. Michael kien fi żmien l-Ingliżi seħ HMS St. Angelo. Okay. And he was the Admiral of HMS St. Angelo. Għalli jena kont tifel ta' 8 snin u sakemm kelli 15-14 sena kont ngħix Sanglia f'dawk il-barracks tal-Fizzjali. Għalli, ġifiri klikja mal-lum ma' Ġozett, un-bat sarja fl-istoria tijaj, u sirna ħbib ħafna. Għalli isma, jek għatti kollok xaħġa għal-maestra taħħa, toqgħodx tgħaddi t-tubatu maw. Siplili, għaxin nara breakfast, lunch u dinner, waħedna, u naddijila, u tkun żgur l-ċivitaj. Għalli pella, segretari jihduwa u jirrispondu kuma. U pajna sal-lum li korrespondu ma' Tony, pajna ħbib. Anyway, ħamur fuq Windsor. Windsor? Emmi protokoll ta' Windsor. Jien imlalla kien Tony, għallisma, għalli maħmux toħu għalik, għax intlu għal-darba. Għalli wow, għalli għaw protokoll. Jiena kont Reġina għaw, l-għonek kien imdaw l-20 ruħ la xar koppi 19 għal Ġozett Maċiċ. Imdaw imma l-mejda. Mejda daqs ma nafxiex, ġifiri id-doppju pala muxtu, pala wissa, fej jienu wid għedin bil-qeda. Id-duka ta' Edinburgh kien fuq il-naħa l-oħra faċċata tagħna. Fej Reġina kien hemm on her left, jien, on her right, Matthew Barzin, l-Amerikan. The biggest and the smallest embassies li tista' tajt High Commissioner u ambasċati li hemm ġewwa Londra. Wow. Tifhem? U għalt li Tony għalissa qgħod attent, għalix lilek għalli waqt l-ewwel platt ir-Reġina se tinjora kompletament. Int ma teżistix. Għalli għansi bil-qeda id-durlek hekk u tkellem il-Matthew. Għalli l-diskorsu għadejjem ma' Matthew. Għalli ma' t-tini platt dara lej Matthew and you're in the picture. Għalli tkellem lilek. Għalli meta nirġu għal-ħelu l-komplament, but free for all you can cross-talk Reġina into Matthew. Dak kien il-protokoll li ma' sinċerament kien kun dara lejja tull-ewwel platt kollu, x'għamiltin. Ħażin. Anyway, thank God li ġabbarni u għallimni. Sejru nordu, stidnet il-kulħat għal nightcap u għalet, I want everyone to taste limoncello. U għalet li, High Commissioner, għalet li, would you be the first to taste? Għatlek li always the first. U morti, nħattu. U mela li sen uħra xhiru, għattila, excellent, Your Majesty, għattila, Capri, Sorrento, Naples, Gozo! Gozo? Għalti, yes, your president sent them to me. Għalti, Mary Louise Colero Preka. Għalti, she sent me 6 bottles of Dawa. Limoncello. Wow, fascinanti li aħna Reġina, ovvjament, dejjem inħarsu leja bħala Reġina tal-Ingilterra u inti kellek dawn dialogi taħħa maħħa. Tara l-umanità ta' dil-mara illi kulħadd jara serja u veru serja. Imma she likes a joke ukoll. Kuruna fuq rasa, sebt dija u f'idea. Illi ma tkun relaxed, ikolla żewġ tikli wara l-corgis kif konna Windsor Castle, tagħmel jiġu taħta u t-crumble jgħal biscuits u t-jom il-cheese għammek. Don't snap. Okay, that's for everyone. Għammek tajt, ma dil-mara. U bla ma trid, dak il-ħin, issir tħobba pala mara. Pala persuna. Pala nanna. You know? Jena ma nistax nifhem kif tiġa għadda l-ħin. Najtwis. Le, nuhu pjaċir nisimak titkellem. Norman, bucket list, eja, tajtina xirrit namel iktar, xandek il-qoddim. Għal xiex taspira, apparti li din l-NGO li kellimtna fuq li tixtiq tejn ħafna nisbija. Dik ja ħolma, ila ta' dil-ħolma. Palissa rrit niddedika biex nara kif nistaw bassala fil-port, għanajdu hekk. Verament, m'għandix ta' bucket list. Żewġ affarijiet jindema f'ħajti.
meta kon ġuvni, għaxen għandi tsijoħt il-mami li għasoro ta' Madre Teresa, illum għandu 107 età. Wow. God bless her. Meta kon ġuvni kon dejjem ngħid, meta nara l-50 tajda qalbi I'll give it all up u nitlaq il-missjoni. U nagħmel daqsxejn xogħol volontari u hemmhekk, bat tajt proġett, il-ħajja nbidlek kompletament. Dik kienet l-ewwel waħda l-ewwel bucket list li kelli ma għamiltix. Il-bucket list l-oħra hija li kieku għadni ġuvni, li m'għadniex, issa nannu, bħalma tint, kont imur fuq World Cruise ta' 6 xhur. Kieku. Għadek Le, il-mara ma tiġix, I mean. Le. Issa Luka. Luka, mux tuħduħ ma'kom. L-ulta rajt għemmek. Mux iġibuħ ma'kom. Ta' dik l-età, le. So, otherwise bucket list mandi, sinċerament. I mean, eċt ħajja, ringrazzja l-Alla. Għadek teħx ħajja. Illi għadni għaw, u l-ġurnata hija mislufa. Kien hemm raġel nirrepeti għattaqtaw qalbkom, għaliex darba kien hemm raġel illi jien nżommu hemm fuq, a very wise man, illi meta kelli problema, dak iż-żmien fix-xandir, għal diversi raġunijiet, u għatlu ma nafsa nagħmel għalli ibni kien għalli dak kien ibni. Għalli inti qaf kamra magħluqa. Għalli dil-kamra qed tiċkien, qed tagħlqek hemm ġew se tafġek, għalli l-bib imbarrat, it-twieqi imbarrati. Ma tistax toħroġ, tajt qalbek, spiċċajt, ftakar ibni, hemm il-ventilatur. U jien dejjem ktimt. Dejjem sibt il-ventilatur. Għandi għabtit inċabċablek. Inċabċablek. Ma dak u pariri ħolli natri minn jaħseb il ħajtu spiċċat, li u disprat, li u mandu xejn xi jgħix aktar, ftakar dak il-ventilatur. U jista' jsarbalek ħajtek. Proset, grazzi ħafna Norman. Ħad pjaċir ħafna jien, ħafna. Minix faċli niftaħek ta' ma kulħadd, imma miegħek ħassejt nikomda ħafna. Grazzi ħafna. Grazzi tal-opportunità. Jiena għalik għandi token żgħir ħafna tajjeb grazzi lil Touch Beach Perfumery għandi di Icon by Antonio Banderas għax jien fil-bidu x'għatlek. Icon. Għatlek inti Icon. Tajjeb għaw ġibtlek perfume Bajkin. Tajjeb, nibda meta taraħ tiftakar fija. Tajjeb, niftakar fik u ma pax laqam, Icon. Issir Icon, I'm an Icon. Thank you. Xinajlek Norman, grazzi ħafna. Grazzi. Thank you so much. Grazzi. Thank you. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Garrick Hairstylist bil-prodotti Cottrell, lil Lipsy u l-Morgan għal-ħwejx tiegħi, lill-Intercomp għall-iPad u lill-Luxona Sasset. Grazzi. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġġub lilkom minn Izo, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair.